Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura investiment ta' 9 miljun euro li sar fil-kumpless turistiku tal-Mellieħa Holiday Center. Fl-aħħar xhur dak li kien magħruf bħala Danish Village investa f'faċilitajiet ġodda fosthom żieda ta' 30 bungalow kif ukoll rinnovazzjoni tal-faċilitajiet eżistenti. It-tnedija saret fl-40 anniversarju minn l-kumpanija bdiet l-operat tagħha f'Malta fl-1979. Il-kap eżekuttiv Hamdi Abu Rub spjega kif dan l-investiment sar tul dawn l-aħħar xhur. We invested over the past months around 9 million euro spread over different projects including refurbishing, upgrading and also extending the existing center. That included upgrading the existing facilities, investing in new facilities, and also we extended the capacity of our center from 151 bungalows to 181. Qal li ż-żieda fin-numru ta' bungalows kienet l-akbar proġett f'dan l-investiment. Is-sit tal-lukanda Eġner Holst qal li dan l-investiment se jassigura esperjenza mill-aqwa għat-turisti li se jżuru lil pajjiżna. Fl-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan l-investiment jixed kif dan in-negozju u mudell ideali ta' ħidma konġunta bejn l-unions Daniżi u dawk Maltin li ħadmu qatih għal benefiċċju ta' kulħadd. Spjega kif it-turiżmu huwa settur ewlieni għal Malta e kif it-turisti jikkontribwixxu għall-ekonomija b'saħħitha meta jażlu li joqogħdu f'lukandi bħal dawn. Qal kif minn destinazzjoni għal matul is-sajf pajjiżna sar destinazzjoni għal matul is-sena kollha. Tenna kif permezz ta' dan is-suċċess ekonomiku pajjiżna qed igawdi minn childcare b'xejn, trasport b'xejn għall-istudenti tal-iskejjel, żieda fil-pensjonijiet u kif ukoll għall-ewwel darba wara n-numru ta' snin żieda fil-paga minima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.